Meta torbot qalbek il-bilanċ mhux faċli toħolqu. Hekk stqarret Natalie Gallia, konsulenta pedjatrika tal-onkoloġija, meta ma' News tkellmet dwar ir-relazzjoni tagħha ma' tfal pazjenti bil-marda tal-kanċer. Natalie la taħdem ma' tfal morda bil-kanċer għal dawn l-aħħar 17-il sena u bit-tbissima fuq fomma tkellmet dwar il-vjaġġ tagħha u tal-kollegi li jkunu hemm minn meta ssir id-dijanjosi sal-aħħar. Stqarret li ma kienx darba jew tnejn li rabtet qalba ma' xi tifel jew tifla li jkunu għaddejjin bit-trattament u għalkemm ilha snin taħdem fis-settur tiftakar kull wieħed u waħda mill-pazjenti tagħha. Torbot aħi qalbek magħhom u hija diffiċli wkoll biex iżżomm dak il-bilanċ ta' fej you care, però mbagħad ma titkissirx inti meta xi ħaġa tmur ovvjament ħażina. Mhix ħaġa faċli, il-bilanċ mhux faċli toħolqu, għax aħna l-koll umani at the end of the day maħniex robots, imma qalbek torbota u tibqa' tiftakarhom. Il-ħajra li taħdem ma' dawn it-tfal ġita kmieni fil-karriera tagħha u minkejja it-tbatija li tara quddiem għajnejha il-mumenti li tqatta' magħhom huma mumenti sbieħ ħafna. L-aktar meta tara li ċkejknin jisfidaw il-marda u jirbħu il-battalja. Naqsmu ħafna affarijiet magħhom, naqsmu ħafna tbatija, naqsmu ħafna ferħ ukoll imma għax waqt dak it-tbatija kollha jkun hemm ħafna momenti ta' ferħ. Huwa ovvjament ta' sodisfazzjon kbir. Meta tarahom kibru, ħafna minnhom illum il-ġurnata l-pazjenti li ma kinux tiegħi dak iż-żmien ta' 15-il sena ilu fihom iktar minni mit-tul, allura ovvjament huwa ta' sodisfazzjon kbir ħafna. Kważi tinsa it-tbatija li tkun rajthom jgħaddu minnha. Gallia bħal ħafna oħrajn tat il-kontribut tagħha fil-maratona ta' Puttinu Cares li tellet fil-Marsa Sports Grounds f'dawn l-aħħar 3 ijiem u appellat biex il-pubbliku jibqa' jgħin sal-aħħar minuta.